Merħba l-edizzjoni oħra tal-programm minn Għawdex illum. Lejn nofs ix-xahar ta' Ġunju kienu diversi dawk minna li jinnotaw xi binjiet mixewla blewn ħamrani fil-għaxija. Fost dawn spikkaw il-Knissa tal-Urd fl-Imġar u s-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb. Kienu qegħdin ifakru l-jum dinji tad-donaturi tad-demm. F'Għawdex bħal f'Malta insibu mewġa ta' kollaborazzjoni u inizjattivi sabiex jinħoloq iktar għarfien dwar il-bżonn tal-għoti tad-demm, kif ukoll ta' għarfien tal-jum innifsu. Ninsabu fis-sajf, żmien li matulu id-donazzjonijiet tad-demm jonqsu mhux ftit. Dan minkejja li l-isptarijiet tagħna xorta jibqalhom il-bżonn ta' provvista regolari ta' demm. Tkellimna mat-tabib Alex Aquilina, direttur taċ-Ċentru Nazzjonali tat Trasfużjoni tad-Demm. Fis-sajf, kif tisimgħu ħafna drabi nagħmlu ħafna appelli għad-demm, inkluż il-weekend li għadda anke dik il-ġimgħa li hija dedikata għad-donaturi tad-demm, għalfejn. Il-numru ta' donaturi mhux jonqos imma huwa ħafna iktar diffiċli biex aħna niġbru n-numru ta' donaturi. Hemm ħafna raġunijiet għalhekk, hemm is-safar, hemm il-baħar, hemm it-temp f'dik is-sħana hija problema biex tiġi tagħti id-demm u għalhekk miftuħin aħna minn nhar it-tnejn sa nhar ta' Ħadd mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija. U mbagħad ma daw iżid li anke n-nies jekk tkun holiday min ikun holiday minn ħaġa oħra, diffiċli li jiġu jagħtu d-demm. Però l-pazjenti m'għandhomx holidays, il-pazjenti qiegħdin hemm, il-bżonn tad-demm qiegħed hemm, kulħadd ra l-gazzetti u l-medja in-numru ta' inċidenti li kien hemm bejn tat-traffic, bejn inċidenti fuq ix-xogħol, eċetera, u l-bżonn ma jonqos 50 borza demm kuljum, xorta nibqgħu għandna bżonnhom sajf u xitwa. L-appell tiegħi huwa min jista' jiġi jagħti d-demm toqgħodx tistenna tiġri xi ħaġa, jiġri xi inċident gravi jew xi ħaġa, ejja għandna bżonn id-demm illum. Fis-sajf ikunu diversi raġunijiet għaliex id-donaturi tad-demm, anke dawk regolari, jonqsu fladd. Fosthom insibu l-għawm, il-btajjel, is-safar, kif ukoll it-temp sħun. Il-baħar għax ovvjament kien nies imorru l-baħar mhux ġejjin jagħtu d-demm. Is-sħana l-istess ħaġa, sħana tgerrex ħafna nies qas biss joħorġu. Is-safar jiddependi fejn wieħed imur. Matul l-aħħar snin kellna ċertu viruses anke fl-Ewropa b'pajjiżi bħal Sqallija, l-Greċja, l-Italja, l-Portugal, Franza, eċċetera, fejn jekk wieħed imur dal-pajjiżi kien hemm perjodu ta' żmien għal 28 ġurnata fejn ma setax jagħti demm. Min-naħa tagħna aħna minn din is-sena dalwaqt suppost qegħdin naħdmu fuq magna li ġiet hawn Malta, li din il-magna tibda tanalizza dan il-virus speċifiku jgħidulu West Nile virus illi effettwa ħafna partijiet mill-Ewropa, hawn Malta s'issa m'effettwanix. Allura bekk nistgħu forsi innaqsu n-numru ta' nies li jiġu jagħtu d-demm u ma jkunux jistgħu għax ikunu siefru. F'Għawdex id-donaturi tad-demm jagħmlu użu minn ċentru ġdid li ġie inawgurat is-sena li għaddiet u li jinsab fix-Xewkija qrib l-iskola primarja u ma' ġenb il-pitċ tal-boċċi tal-istess raħal. Mhux l-ewwel darba li permezz tal-programm tagħna żorna dan iċ-ċentru sabiex inwasslu l-messaġġ dwar l-importanza li min jista' jagħti d-demm. Id-Djoċesi ta' Għawdex impenjata bi sħiħ sabiex tgħaddi dan il-messaġġ. Infatti waqt żjara li l-Isqof Mario Grech kien għamel ftit ta' żmien ilu lil Berġa tax-Xewkija kien ħeġġeġ lill-komunitajiet parrokjali biex fost l-attività ta' karità li organizzaw fl-okkażjoni tal-festi patronali jiftakru wkoll jiġu jagħtu d-demm. Il-Knisja f'Għawdex ilha għal ħafna snin issostni l-inizjattivi tal-għoti tad-demm. Dan tagħmlu b'mod partikolari sew billi tħeġġeġ lill-fidili nsara li jinġabru għall-Ewkaristija biex jagħtu d-demm allura nagħmlu relaying ta' l-avviżi tal-istedjenijiet li joħorġu miċ-ċentru tad-demm u wkoll billi bħala komunitajiet aħna norganizzaw gruppi ta' adulti biex ikunu jistgħu jagħtu d-demm. Mhux darba u tnejn il-parroċċi tagħna, il-komunitajiet tagħna f'ċerti okkażjonijiet bħalma huma pereżempju l-festi parrokjali jorganizzaw gruppi biex flimkien bħala komunità Kristjana imorru jagħtu d-demm. Xi jfisser għalina l-insara illi nagħtu d-demm. Kif għalilna l-Isqof f'ċirkolari fittra li kien ħareġ ftit ta' snin ilu, għalina li nagħtu d-demm mhux biss huwa ġest ta' karità li fih innifsu huwa ġest nobli, imma huwa wkoll mod ta' kif aħna ngħixu l-imħabba ta' Kristu aħna niċċelebraw l-Ewkaristija u nfakru
lotej tad-dem ta' Kristu għalina fuq is-salib, u allura bħala nsara li nirċievu id-dem ta' Kristu b'salvazzjoni għalina, li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem tal-mulej, aħna nħossu li rridu nagħtu wkoll nagħmlu wkoll l-istess ġest li jagħmel Ġesu, jiġifieri li nagħtu demna letteralment lill-oħrajn. Diversi drabi, mod partikolari il-Papa attwali għamel interventi sbieħ biex jirringrazzja, isostni u jistieden aktar nies ħalli jagħtu id-dem. Għax dan il-mod aħna nkunu qegħdin ngħinu lis-soċjetà sabiex issir soċjetà aktar solidali, aktar konxja tad-diffikultajiet u tal-problemi li hawn madwarna, speċjalment fejn tidħol is-saħħa. L-appell tagħna bħala komunità Kristjana huwa proprju biex ngħixu dan il-messaġġ. Aħna li niċċelebraw il-misteru tal-imħabba ta' Kristu illi ingħata għalina, tagħna ġismu, tagħna demmu, aħna wkoll insiru parteċipi b'dan il-ġest billi nagħtu demna lill-oħrajn. Allura l-appell tagħna hu biex aktar nies mhux biss jagħtu id-dem darba imma fuq kollox jinkitbu bħala donaturi regolari tad-dem.